Barack Obama u Mitt Romney għaddejjem bl-aħħar tentattivi biex jiksbu l-voti ta' dawk li għadhom indeċiżi jekk kif kollox jinsab lest għall-elezzjonijiet presidenzjali ta' nhar it-tlieta li ġejjin. Iż-żewġ kandidati jinsabu ras imbras u ħafna qed iqisu din l-elezzjoni fost l-iktar qrib fl-istorja politika Amerikana u simili ħafna t-tellieqa bejn George W. Bush u Al Gore lura fis-sena 2000. L-aħħar opinion polls jagħtu vantaġġ żgħir ta' 0.2% lill-Obama u jinsab 47.4% kontra 47.2% tar-rival tiegħu qed jingħad li l-persentaġġ ta' dawk li għadhom indeċiżi huwa ta' 5.4%. Ir-rebħa f'din l-elezzjoni u allura post fil-White House għall-4 snin illi ġejjin jingħata lil dak il-kandidat li jikseb maġġoranza f'270 stat. Fil-mument Obama għandu l-appoġġ f'201 kontra l-191 stat li għandu vantaġġ fihom Mitt Romney. Sa dan it-tant wara li l-bieraħ indirizzaw udjenzi kbar, iż-żewġ kandidati f'dawn is-sigħat fil-bidu ta' ġimgħa ġdida qed jissuktaw bl-appuntamenti tagħhom. Mitt Romney qed iżur Iowa, Ohio, Pennsylvania u Virginia, waqt li min-naħa tiegħu il-President Barack Obama fl-aħħar sigħat mar New Hampshire, Florida, Ohio u anke Colorado.